Il-pulizija mill-iskwadra ta' kontra droga għamlu qabda ta' 130 kilo droga suspettata ħaxixa tal-kannabis. Il-qabda saret il-ħamis fil-għaxija f'garax fiż-Żejtun fit-triq Alfredo Kakija wara jiem ta' osservazzjoni. One News u informat li droga instabet maħżuna f'żewġ vetturi ipparkjati fl-istess garax. Is-sustanza kienet lesta sabiex tiġi ittraffikata. Brabta ma' din is-sejba ġew arrestati żagħżugħ ta' 22 sena u raġel ta' 34 sena li għodu Bormla. Huma mistennija jitresqu l-qorti fis-sigħat li ġej mixlija bil-possess aggravat tal-istess droga fost akkużi oħra. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali immexxija mill-Maġistrat Natasha Galja Xiberras li ħatret bost esperti sabiex jassistuha l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.